Bidejk, Dr. Salibi. L-ewwel nett, grazzi tal-istedina u grazzi lilkom li dħaltu biex tisemgħuni. L-ewwel li xtaqt nibda ftit fuqi biex ngħidilkom xi kredenzjali għandi marbuta ma' dan is-suġġett u x'esperjenza għandi. Jiena fl-2001 gradwajt bħala għalliem tal-Malti, jiġifieri ilni 23 sena nagħllem, għallim fl-iskejjel Junior Lyceum, sekondarji, post-sekondarji, l-MCAST, l-Università ta' Barts u istituzzjonijiet oħra. Komplejt nistudja l-Arbi għaliex dejjem emmint li biex tifhem aktar fid-dettall l-element semitiku fil-Malti trid tistudja l-Arbi. Fil-fatt għandi diploma fl-Arbi, BA fl-Arbi u MA fil-Lingwistika u l-Lingwa Arbija. U dawn ukoll għenuni bħala adult nesperjenza jien stess xi tfisser titgħallem lingwa barranija. Jiġifieri dik influwenzat ħafna lili bħala bniedem. Fl-istess waqt għamilt masters ukoll fl-istudju tal-Mediterran għax nafu li l-Mediterran huwa il-bażi tal-identità u tal-lingwa tagħna. U speċjalizzajt fil-feld ta' dottorat mill-Università ta' Sheffield fejn speċjalizzajt fuq it-tagħlim tal-Malti bħala lingwa barranija fil-presentation għas-sar ta' MLB. Bħala esperjenzi relatati mal-MLB jien ilni nagħlmu mill-2006, jiġifieri 18-il sena, għallimt korsijiet varji fosthom fil-kunsilli lokali lill-studenti Taljani waqt Erasmus, ċittadini pajjiżi ta' terzi Ewropej, fis-Sixth Form ta' Għawdex prattikament kuljum, u l-Malti bħala lingwa barranija u l-Malti mediku fl-Università ta' Barts Għawdex. Fassalt korsijiet u ffaċilitajt l-akkreditazzjoni tagħhom, fosthom il-korsijiet li jsiru fl-Università ta' Barts Għawdex, il-korsijiet tal-Malti bħala lingwa barranija fis-Sixth Form ta' Għawdex u f'istituzzjonijiet oħra privati. Fassalt l-assessjar ta' istituzzjonijiet varji f'Malta u barra minn Malta u jiena verifier u moderator tal-eżamijiet tal-MLB ukoll u fl-2018 u fl-2020 ġejt maħtur mill-Ministeru tal-Edukazzjoni bħala membru fil-bord li fassal id-dokument The National Policy for the Teaching of Maltese as a Foreign Language. Issa min tkun jaf aktar fuq ir-riċerka li għamilt, ifittex il-website tiegħi li hija ismi. Issa bħala pubblikazzjonijiet tuni sekonda x'mhux jaqleb. Qalbet? L-slide qed tarawha l-ġdida? Iva. Iva. Bħala pubblikazzjonijiet marbutin mal-Malti bħala lingwa barranija, l-aktar li tissemma il-Maltese for Foreigners Series tiegħi li fija 22 ktieb li l-ewwel livell tagħha ġie maqlub għat-Taljan, Maltese per Stranieri, għall-Ġermaniż, Maltesisch for Ausländer u qegħdin format ta' e-books ukoll. Ħriġt 5 kotba għall-Malti mediku li jintużaw fl-Università ta' Barts Għawdex u f'istituzzjonijiet oħra privati u llum ħanħabbrilkom din ġdida li se noħroġ series oħra imminenti jisimha Maltese as a Foreign Language for Juniors għal dawk feta żgħira fejn ħajkun hemm 2 kotba li jgħallmu l-livell A1. Kont ingħaqadt ukoll ma' kumpanija internazzjonali, Earworms, fejn ħriġna podcasts jisimhom Rapid Maltese, jiġifieri inti tkun ġol karozza u tisma' dawn il-podcasts u jgħallmuk il-Malti. Dik biex tifhmu il-kredenzjali tiegħi u kif jiena marbut ma' dan il-qasam. Issa waqt li kont nipprepara din il-preżentazzjoni, jiena mort lura minn meta bdejt 18-il sen ilu, irriflettejt xi sfidi ħabbat wiċċi magħhom, forsi xi stajt għamil differenti jew stajt għamil aħjar u llum ħanitkellem fuq hekk. Mela fl-2006
kien ikkuntattjani s-sindku tal-Arpawdex, David Muscat, u talabni nagħmillu kors tal-Malti għal barranin li kienu jgħixu fir-raħal tal-Arpawdex. Kienet idea tajba ħafna u kellu viżjoni tajba ħafna biex jintegrawhom fir-raħal. U niftakar dawn kienu grupp ta' madwar 4 ruħ, grupp homogenju, ġifieri kważi bħal xulxin, Ewropej, il-maġġoranza Ingliżi, pensjonanti imma ħafna minnhom professjonisti jew b'xogħol speċjalizzat. U l-għan tagħhom kien li jikkomunikaw fil-komunità u jifhmu aktar il-kultura. Issa jiena 18-il sen ilu, x'deċiżjonijiet ħadd? X'iddeċidejt? Kif fassalt il-programm? Mela l-ewwel jiena ltqajt magħhom u staqsejthom x'inhuma l-għanijiet tagħhom. Dik li llum ngħidu l-needs analysis. Samthom f'żewġ gruppi biex ikunu inqas fin-numru u fassalt programm jiena, is-sillabus għamiltu jiena, kieku llum ngħidulu level A1. Sewwa fejn jiena fost oħrajn bdejt bl-alfabet, bdejt nintroduċilhom vokabolarju, mill-istess vokabolarju li qed jitgħallmu bdejt noħroġilhom dialogi, siltiet u nasal għal kuntest, bdejt noħroġ il-grammatika minnhom u bdejt nagħtihom assessjar formattiv, jiġifieri matul is-sena, u summattiv, jiġifieri eżami fl-aħħar. Dik hemmhekk qegħdin taraw ritratt tal-qoxra ta' quddiem tal-pakkett oriġinali li tajthom. U dawn kienu il-handouts li kont nagħmlilhom dak iż-żmien. Kollox Word document, sewwa xogħol tal-għalliem l-aħjar li jista' jagħmelu f'dawk iċ-ċirkostanzi u f'dawk iż-żminijiet. L-ewwel waħda hija nota tal-vokabolarju li kont intihom, hija eżempju ovvjament. Id-dialogi li kont nagħtihom kienu jkunu f'dan il-format u l-kuntest li kont nagħtihom wara li konna nitgħallmu l-vokabolarju, kont nibni bil-vokabolarju kuntest. Issa jiena bdejt infassal dal-pakkett tan-noti. Fassalt il-programm, kont jiena bniedem għal min ma jafniex bniedem sistematiku, jiġifieri jiena ippreparajt l-affarijiet u bħal donni li stennejt li kollox se jimxi wartu żgħar. Iżda ovvjament x'kien tibda tgħallem, tibda ssib l-isfidi. U x'kienu l-isfidi li jiena ħabbat wiċċi magħhom dawk iż-żminijiet? Mela l-ewwel sfida li kelli naffaċċja kienet l-assentijiżmu. Dawn kif semmejtilkom kienu pensjonanti u għal raġunijiet vari ġenwini bdew ifallu l-lezzjonijiet. Issa ovvjament meta inti għandek kors bħal Malti bħala lingwa barranija ser tibda mill-bidunett, ser tibda mill-pedament. Jekk kif ifallilek lezzjoni, ovvjament ser jkollok problema. Għaliex id-darba ta' wara inti ma tistax tibni fuq dak li bnejt fil-lezzjoni ta' qabel. U għalhekk x'bdejt nagħmel? Soluzzjoni sibt. Jiena bdejt nikteb noti aktar dettaljati. Għaliex? Għax kont se ngħidilhom isma' ara n-noti tal-lezzjoni l-oħra. Però n-noti kienu bil-Malti biss. Allura issa biex insolvi din l-isfida bdejt nagħmel noti aktar dettaljati. Bit-traduzzjoni bl-Ingliż, bdejt immur qabel il-lezzjoni, kwarta qabel biex dawk li kienu assenti nagħmlilhom reviżjoni, u min kien jitlef xi lezzjoni fi grupp, pereżempju fil-grupp ta' 2, kont nipprova indaħlu fil-grupp ieħor. Ġieli għamilt xi lezzjonijiet ekstra wkoll. Jiġifieri waqt li nkunu nagħmlu, kull wieħed minna se jaffaċċja sfidi. U kull każ ikollu l-isfidi tiegħu. U aħna rridu nkunu flessibbli u adattibbli li nsibu soluzzjoni. Problema oħra li kelli kienet l-awdjo. Dak iż-żmien l-istudenti li kelli riedu jipprattikaw dak li qed nagħmlu fil-klassi
min telef xi lezzjoni kif semmejt trid jerġa' jisma' dak li għedna fil-klassi u għalhekk bdejt nirrekordjalhom l-awdjo dak iż-żmien b'MP3 player. Jiena minn għalija li solvejt il-problema, però tfaċċat problema oħra. X'kienet? It-teknoloġija. Kien hemm uħud minnhom li ma kellhomx computer, oħrajn ma kellhomx internet, min ma jafx ħaddem il-computer, allura kif stajt ngħaddihom l-awdjo? U jiena spiċċajt naħraq nirrekordja CDs u ngħaddilhom żewġ kopji imbagħad iqassmuhom kif jistgħu u jisimgħu l-awdjo irrekordjat. Issa, ovvjament, l-ammont ta' enerġija li ħlejt kien kbir u l-ispejjeż kienu kbar ukoll. Jiġifieri wħud jistgħu jgħiduli isma' inti ma kienx jaqbillek tgħallimhom preparazzjoni photocopy awdjo tgħallim ekstra. Però din l-esperjenza swiet li mitqlu debb. Fil-fatt dawk il-handouts li wrejtkom l-esperjenza li ksibt minn dan il-grupp qiegħda riflessa wkoll fil-kotba tiegħi. Speċjalment fl-ewwel livell. Fil-fatt, jekk aħna nħarsu l-ewwel ktieb tiegħi My 75 Hours in Maltese, x'għandna fil-bidu? Għandna l-vokabolarju kif kont nipprepara, ovvjament designer finished, stampi, sewwa bil-Malti u bl-Ingliż u bl-awdjo. Imbagħad għandek eżerċizzji b'tagħlim impliċitu, il-grammatika impliċita moħbija. X'jiġifieri jekk naraw eżerċizzju numru 3 pereżempju, għandek match the Maltese words and their plurals. Issa jiena kull ma għaddejtlu fil-vokabolarju is-singular. Menu issa qed jara kuċċarina irid ifittex kelma li tixbaħha u jqabbilha magħha. Inkonxjament qed jirreġistra il-patterns li għandna fil-lingwa tagħna tal-plural sħiħ u miksur mingħajr mi jiena ma ngħidlu plural sħiħ u miksur. Imbagħad fl-aħħar il-vokabolarju fis-singular u l-plural. Jekk iħarsu lejn il-Maltese Grammar Essentials ktieb ieħor tiegħi, x'għandna? Għandna l-kuntest li kont nagħmlilhom. Il-mistoqsijiet bl-Ingliż li ħajiddireġuk għal punt tal-grammatika, traduzzjoni bl-Ingliż tal-kuntest, għaliex nagħmel it-traduzzjoni? Għax kif semmejtilkom, min tilef lezzjoni u ħajjipprova jirrimedja d-dar waħdu dak li tilef, għandu l-għajnuna meħtieġa. Imbagħad in-nota tal-grammatika bl-Ingliż, nota fuq il-kultura, eżerċizzji, imbagħad l-aħħar ikollok attività bil-Malti biss, ħalli inti imbagħad tinfatam mill-Ingliż u tasal għal-lingwa fejn trid tissielet ftit iktar hawnhekk l-aħħar. Imbagħad fl-aħħar se jwasslek għall-speaking, ftakru dawk id-dialogi li għaddejt. Imbagħad iwasslek għall-ktieb Speaking Maltese, fejn inti bħal dik il-handout imma hawnhekk ovvjament tisbaħ għandek id-dialogu bil-Malti bl-Ingliż bl-awdjo u bl-espressjonijiet importanti. Kieku jkolli nerġa' inraġġa l-arloġġ lura, x'nagħmel differenti f'dan il-kors? L-ewwel nett kieku nara x'kotba u riżorsi hawn fis-suq lesti. Mela jekk inti tqabbel il-handouts tiegħi li ppreparajt jiena bil-Word document l-aħjar li stajt mal-kotba tiegħi stess ser tinduna li l-livell mhux paragonabbli. Ftemna ġifieri jekk ikun hemm xi riżorsi diġà lesti, ara x'hemm fis-suq u uża li tista'. Issa mhux qed ngħidlek ixtri kull riżors li jeżisti, fittex fil-libreriji pubbliċi. Fil-libreriji tal-iskejjel stess kultant ikollna riżorsi taħt ħalbna lanqas nindunaw. Ftemna informa lil ta' fuqek lis-surmast jew lid-direttur x'għandek bżonn.
Ftenna ċertu għalliema igergru però ma jinformawx il-ta' fuqhom lis-surmast jew lid-direttur u jissuġġerulu b'mod tanġibbli x'għandhom bżonn. Isma' surmast jien għandi bżonn dawn il-kotba u nagħtih il-link u nispjegalu għaliex. Kemm ilni nagħllem jiena 23 sena, kull meta tlabt ir-riżorsi dejjem waslu. Meta kienu għoljin ħafna veru forsi waslu second hand flok ġodda, imma finalment inqdejna xorta. Issa, textbook jew riżorsi se jkunu perfetti? Ħajkunu perfetti eżatt bħalma tixtieq int? Le. Sew ovvjament textbook jew ktieb ser jagħtik il-bażi li jien ser tibni fuqha. Se tadotta fejn hemm bżonn, se telimina fejn hemm bżonn u ser tissimplifika fejn hemm bżonn, ser ittaqqal fejn hemm bżonn. Inti l-professjonist. Kultant jiltaqa' bniedem miegħi u jgħidli isma' kif il-verb inti fil-ewwel ktieb tiegħek tispjegah f'Chapter 17. Ovvjament jiena nispjegah f'Chapter 17 f'Kapitlu 17 għaliex qabel ikun hemm ħafna punti oħrajn bħal nomi, aġġettivi, alfabet li trid tgħaddihom. Però ħadd ma qallu stenna sa Chapter 17 biex tgħaddi l-verb. Mela jekk qed ngħaddi n-nom f'kapitlu numru 3, xorta waħda nista' nintroduċi l-verb. F'tenna ġifieri l-għalliem irid ikun flessibbli u t-textbook huwa l-bażi imbagħad tirranġa inti. Issa ovvjament jekk inti tkun għadek fil-bidu tal-karriera tiegħek jew fil-bidu tal-vjaġġ li qed tgħallem, ovvjament normalment iżżomm aktar mat-textbook. Se nagħtik eżempju minni stess. Jiena għamilt 8 snin nagħllem fi skola junior u sekondarja, imbagħad mort is-sixth form ta' Għawdex. Meta mort is-sixth form jiena kont nipprepara ħafna. Però fl-ewwel sentejn tiegħi kont inżomm ħafna mat-textbooks sakemm inti takkwista ċertu konfidenza, imbagħad x'in takkwista l-konfidenza, inti it-tagħlim tiegħek jibda jiġi aktar personalizzat, tibda tiftaħ aktar. Tibda titbiegħed aktar mit-textbook mela le. Ftemna ġifieri dan huwa proċess. X'inhu l-punt ieħor li kieku nibdel? Kieku il-kors li nagħmel nitlob li jiġi akkreditat. Sewa issa xi tfisser akkreditazzjoni ta' kors? U hawnhekk batt quote minn intervista li kienu għamluli. Xi tfisser takkredita kors. Ħanaqraha l-ewwel, l-akkreditazzjoni ta' programm jew tal-programm hija meta awtorità jew dipartiment tal-akkreditazzjoni tivvaluta il-kors b'referenza għal Malta Qualifications Framework. Jiġifieri l-kors li ser tagħmel se tpoġġih fuq qafas nazzjonali l-MQF. Għalhekk il-kors jew il-korsijiet ikunu rikonoxxuti fuq livell nazzjonali. Xi ħadd tieħ ċertifikat int se tieħ ċertifikat ta' veru li jiswa mhux biċċa karta biss. Mela korsijiet ikunu rikonoxxuti fuq livell nazzjonali. Ikunu jissodisfaw ir-rekwiżiti tal-assigurazzjoni ta' kwalità, jiġifieri l-kors ikun jilħaq il-kwalità li suppost, u għandhom kemm il-kisbiet mit-tagħlim kif kullu ngħidulhom LOFs, kif ukoll assessjar l-għanijiet tassessjahom xieraq. Issa, jien din it-taħdida semmejt ħarsa ġenerali. Għaliex? Għax inti tiġi biex tagħmel akkreditazzjoni ta' kors, tiġi biex tiċċertifika kors uffiċjalment, inti bil-fors titħares b'mod ġenerali lejn kull qasam ta' dan il-kors, u hemmhekk fil-ġenb għamiltilkom xi mistoqsijiet li kull bniedem li jkun sa jakkredita kors irid jaħseb fuqhom. Pereżempju, x'ismu dan il-kors? X'livell hu fuq l-MQF? Għal min hu mmirat?
X'inhuma l-għanijiet? X'rekwiżiti trid biex tkun tista' tattendi l-kors? Se jitgħallem l-istudent? Kif se jiġi mgħallem l-istudent? Fejn se jiġi mgħallem? Kemm sigħat ta' tagħlim se jkun fih? Kemm se jkun fih credits? Kif se jiġi assessjat? Kemm jista' jfalli student? Xi kwalifiki jrid ikollu min se jgħallmu? X'riżorsi ewlenin se jintużaw waqt it-tagħlim? X'ċertifikat se tagħti? Mela l-akkreditazzjoni u meta inti ikollok ftehim ma' awtorità ta' akkreditazzjoni fejn int se tagħmel bil-miktub se jsir f'dan il-kors u ovvjament la darba jsir il-ftehim int ma tistax tibdel l-affarijiet kif jaqbel lilek, imma biex tibdel trid tafża lill-istess awtorità. Ovvjament il-korsijiet li tagħmel irid ikollok il-prova li qed tmexxi ma' dak il-ftehim. Pereżempju, irid ikollok l-iskema tax-xogħol u trid iżommhom dawn iffaljati, l-iskema tax-xogħol, rekord tax-xogħol, marki, l-attendenza, l-assessjar li tajt, skemi ta' marki, kampjun tax-xogħol assessjat u jekk ikollok xi rapporti ta' verifier jew moderator. Issa ngħid aktar il quddiem x'inhuma dawn. Issa, li min huma l-awtoritajiet li jakkreditaw il-korsijiet f'Malta? Id-Dipartiment tal-Edukazzjoni għandu unit. Dan jieħu ħsieb l-akkreditazzjoni tal-korsijiet ta' tfal taħt 16-il sena li jridu jmorru l-iskola bil-fors. Dik hija screenshot mill-website tagħhom taħt ir-recording tat-taħdita ser ngħaddilkom il-link biex bniedem ikun jista' jaqra aktar, jifhem aktar. Fil-fatt qbad l-ewwel sentenza hemmhekk direct quote, "The accreditation unit is entrusted to oversee and regulate the accreditation and validation of all programs that cater for learners in the compulsory sector." Mela dan jieħu ħsieb il-compulsory sector. Però għandna awtorità ikbar ukoll sewwa li hija l-MFHEA, żgur li kulħadd sema biha. Malta Further and Higher Education Authority. Fil-fatt dak huwa print screen ta' din l-awtorità tal-website tagħhom jekk trid taqra fuq program accreditation kemm tidħol taħt applications hemmhekk immarkata bl-isfar fl-iskrin stess u tidħol program accreditation fejn hemmhekk se jkollok ħafna informazzjoni, l-applikazzjonijiet li trid timla, eċetera, eċetera. Issa jiena ser naqbad applikazzjoni tal-MFHEA u nurikom il-proċess kif kors jiġi akkreditat. Issa jien naqbad kors tal-Malti bħala lingwa barranija għax huwa s-suġġett tagħna llum. Però din l-applikazzjoni hija miftuħa għal kull tip ta' kull kors. Jiġifieri jekk xi ħadd irid jagħmel kors fuq it-Taljan u jakkreditah, irid jimla l-istess applikazzjoni. Jekk xi ħadd irid jagħmel kors fuq il-welding, irid jimla l-istess applikazzjoni. F'terna din hija applikazzjoni waħda għal korsijiet kollha li jsiru Malta. Issa hawnhekk jiena ħanitkellem bħala ċittadin privat. Min issa nitkellem f'isem l-MFHEA jew f'isem id-Dipartiment tal-Edukazzjoni, jiena se naqsam miegħek l-esperjenza li għaddejt minnha jiena fil-mili ta' dan l-applikazzjonijiet. U jekk il-qudiem inti tiġi biex timla applikazzjonijiet, dejjem iċċekkja s-siti uffiċjali li tajtek u qabel aqra sew ir-rapporti.
Mela, din hija l-applikazzjoni. L-applikazzjoni hija tal-MFHEA, dak li se jkun miktub bil-blu fija se nkun imlejtu jiena bħala mudell. L-ewwel biċċa, din l-ewwel faċċata, hija id-dettalji ta' min qed jimla l-applikazzjoni. Sempliċi. Min qed jimla l-applikazzjoni u fejn se jiġi mgħallem dan il-kors, l-istituzzjoni li se jiġi mgħallem fiha. Pereżempju, se jiġi mgħallem fis-sixth form, se jiġi mgħallem f'dak iċ-ċentru tat-tagħlim. Jiġifieri fejn il-post fejn jiġi mgħallem il-kors irid ikollu liċenzja wkoll. Dik hemm applikazzjoni oħra għaliha, però mhux ħanidħol fiha għax mhux il-qasam tiegħi. Issa, minn hawnhekk ser jibda id-dettalji fuq il-kors li ser tagħmel. L-ewwel mistoqsija tkun it-tip ta' kors x'inhuwa? Qualification jew award? Issa, fi kliem sempliċi biex tifhmuni, ma nitkellemx tqil, award jingħata lil korsijiet li ikunu b'numru ta' credits baxx, pereżempju 5 credits, 7 credits. Qualification irid ikollha ħafna aktar credits, pereżempju 60. Ftehemna mela n-numru tal-credits u kriterji oħra jiddeterminaw hux qualification jew award. Normalment f'korsijiet bħal dawn level A1, NQF1, f'dan il-każ bħalma qed nurikom jien ikun award. Imbagħad il-mode of delivery, kif ser tagħmlu? Kif ser tagħmlu dan? Fully face to face, jiena mmarkajt dik fl-applikazzjoni għax ħafna mill-korsijiet tiegħi hekk nagħlimhom. Hawn min jgħallmu fully online, hawn min jgħallmu blended. Ftehem, jiġifieri inti tagħżel jiena kif ser nagħmlu dan il-kors. Imbagħad it-titlu tal-qualification, se jkun jismu dan il-kors. Issa jekk dan huwa award, ġo t-titlu irid ikun hemm miktub award ukoll. Mela dan il-kors jiena ħansemmih award in Maltese as a foreign language. Imbagħad għandek il-proposed MQF level. Issa dan il-kors li ħanurikom illum se jkun kors tal-bidu. Issa kulħadd sema li l-MQF level normalment huma bejn 1 u 8, minn 1 sa 8, fejn 1 huwa il-bidu u 8 huwa livell ta' dottorat. Mela hawnhekk ħanaraw dan il-kors li huwa għal nies li għadhom ser jibdew jitgħallmu il-lingwa Maltija bħala lingwa barranija. Issa hawnhekk iridu noqogħdu ftit attenti. Hawnhekk in-numru trid timla n-numru ta' sigħat ta' tagħlim. Issa, tagħlim ma tfissirx lezzjonijiet ġew klassi biss. Tagħlim jekk bniedem jistudja waħdu hi parti mit-tagħlim. Jekk bniedem qed jagħmel il-homework, il-classwork hija parti mit-tagħlim. Jiġifieri dawn iridu jidħlu fin-numru ta' sigħat ukoll. U ir-regolamenti jistipulaw li kull credit 1 ECTS qiegħda miktuba hemmhekk fil-ġenb hi ekwivalenti għal 25 siegħa ta' learning. 25 siegħa ta' tagħlim. Mhux 25 siegħa ġol-klassi. Sewa biex tkun ċara din, però l-istess regolamenti jistipulaw li minn dawk il-25 siegħa ta' tagħlim, 5 sigħat minnhom li jiġu 20% bil-fors irid ikun contact time, jiġifieri l-għalliem inti flimkien mal-għalliem. Issa, ħanirraġunaw. Jekk jiena għandi kors MQF level 8,
jiġifieri bniedem li qed jagħmel dottorat, dak hemmhekk in-numru ta' sat ser jkunu self-study għax kapaċi jirriċerka waħdu, jaqra, ifittex, jikteb waħdu għax għadda minn proċess twil MQF Level 8. Però dan MQF Level 1. Jiġifieri hawnhekk importanti li jkolli ammont sostanzjali ta' kuntatt mal-għalliem. Għax f'MQF Level 1 l-għalliem irid imexxini, irid jigwidani għax jien għadni ma naf xejn. Issa f'dan il-kors li qed infassal qudiemkom jiena bħala ħin mal-għalliem għandi 50 siegħa diretti, għandi 10 sigħat oħra practice hours, jiġifieri prattika, jistgħu jkunu ġew klassi stess, tutorials, eċetera, eċetera. Studju waħdi 50 siegħa u assessjar li jinkludi x-xogħol tal-klassi, ix-xogħol tad-dar u l-eżami tal-aħħar 15-il siegħa. X'innoddhom bħala sigħat ta' tagħlim għandi 125 siegħa. Issa aħna konna semmejna li kull credit huwa 25 siegħa ta' tagħlim. Mela jekk jiena nagħmel il-125 1 to 5 diviżi b'25 jiġi n-numru tal-credits ta' dan il-kors li jiġu 5 credits f'dal-każ. Ftemna? Imbagħad taħt għandek kif se tagħmlu dan il-kors jien għamiltu 100% face to face, però mhux bil-fors ikun hekk. In-numru tal-credits diġà għednihom ser isir part-time u jiena dal-kors fassaltu fuq 30 ġimgħa sagħtejn kull ġimgħa. U it-target audience għamiltu minn 16-il sena fuq. Minn 16-il sena il fuq. Issa, l-applikazzjoni titolbok ukoll language of instruction. Normalment f'korsijiet tal-Malti bħala lingwa barranija jintuża l-Ingliż u l-Malti. Però mhux bil-fors. Kif semmejtilkom jiena għallimt l-Italjani, allura hemmhekk il-lingwi li ntużaw kienu Taljan u Malti. Ftemna, mela jista' jkolli kors li huwa akkreditat biex jgħallem gruppi b'lingwi differenti. Fil-fatt, is-Sixth Form ta' Għawdex, akkreditazzjoni li kont involut fiha jiena fassalt il-korsijiet jiena, hija akkreditata biex tgħallem korsijiet bl-Ingliż u bil-Malti u bit-Taljan u bil-Malti. Kif trid tista' tagħmel bil-Ġermaniż u bil-Malti biex trid inti. Però ovvjament jekk inti ser tindika li ser tgħallem il-Malti u ser tuża t-Taljan, ovvjament aktar il-qudiem fl-applikazzjoni trid tindika li min ser jgħallmu u kwalifikat fit-Taljan. U r-riżorsi li ser tuża iridu jkunu Malti Taljan. Ftemna ġifieri kull ħaġa li nagħmel jiena fl-applikazzjoni ser ikollha ovvjament l-implikazzjoni tagħha. Ftemna? It-target group għal minu dan il-kors għal adulti li il-lingwa Maltija mhix il-lingwa nattiva tagħhom li jridu jitgħallmu l-erba' ħiliet. Is-smigħ, it-taħdid, il-qari u l-kitba. Ftemna dan il-kors li qed nurikom huwa immirat lejn dik it-tip ta' udjenza. Mhux bil-fors kull kors ikun hekk. Hawn korsijiet oħra li huma differenti, ġeneralment ikunu speċjalizzati fuq qasam partikolari. Issa imbagħad l-applikazzjoni tippreżentalek din il-kaxxa u tgħidlek immarka l-erja tas-suġġett li inti ser tgħallem. Fil-każ tagħna ser jaqa' taħt Education, Art and Humanities għax Malti. Ftemma t-tagħlim tal-Malti għall-barranin.
Ovvjament hemm ħafna kriterji oħrajn għax kif spjegajtilkom din hija applikazzjoni ġenerali għal kull kors li jeżisti f'Malta. Imbagħad għandek din il-mistoqsija fl-applikazzjoni relationship to occupation. F'Malta għandna ċertu xogħlijiet li jitolbu li tilħaq ċertu livell fil-lingwa. Issa, l-MFHEA din l-awtorità f'dawk iż-żewġ links hemmhekk immarkati bil-blu fil-kolonna NOS u MQD timmarkalek x'inhuma dawn ix-xogħlijiet. Ovvjament, jekk kienu l-applikazzjoni tiegħek li mhux il-każ tagħna ser tkun marbuta ma' wieħed minn dawn ix-xogħlijiet, inti trid tissodisfa l-kriterji stipulati f'dawk iż-żewġ links. Imma fil-każ ta' din l-applikazzjoni dan huwa kors ġeneriku, allura kif hemm imniżżel hemmhekk m'huwa marbut mal-ebda xogħol partikolari, però ovvjament jekk tkun taf il-Malti se jgħinek f'ħafna xogħlijiet. Entry requirements. Min se jidħol għal dan il-kors? X'irid ikollu? F'dan il-każ billi għadu kors bażiku ser tibda MQF Level 1, min se jattendi dan il-kors? Irid ikun barrani, tal-inqas għandu 16-il sena għax fuq konna markajna li minn 16-il sena l fuq, u jekk inti immarkajt li il-kors se jiġi mgħallem bl-Ingliż u bil-Malti, hemmhekk tittindika li dan kapaċi jifhem u jitkellem bl-Ingliż minn se jattendi dan il-kors. Jekk inti qed se tagħmlu bit-Taljan, tittindika li dan jaf it-Taljan. Issa, ejja nimmaġinaw għal ftit li din hija mhix applikazzjoni għal MQF Level 1 imma MQF Level 2. Mela kieku għandi applikazzjoni għal MQF Level 2, it-terġa' ta' wara, bħala requisit inżid ukoll li jrid ikollok a word in Maltese as a foreign language Level 1 biex inti tkompli tibni Level 2. Jiġifieri l-applikazzjoni fiha ħafna sens u min jimlija irid joqgħod attent li ma jagħmilx kontradizzjonijiet. Issa, overall program description, jiġifieri se jkun fih dan il-programm. U hemmhekk hemm miktub li dan il-programm se jkun se jgħallem il-Malti bażiku għal dak li għadhom ser jibdew u sa fl-aħħar tal-kors huwa mistenni u għandek il-5 punti x'mistenni mill-istudent li jitgħallem vokabolarju, jitgħallem juża u jifhem vokabolarju bażiku marbut mal-ħajja, jiżviluppa abbiltà bażika għax aħna l-ewwel livell bażika fil-lingwa biex ikun kapaċi jikkomunika b'mod prattiku, jiżviluppa l-erba' ħiliet tal-lingwa sa livell A1 hawnhekk qed nintrabtu ma' qafas ieħor Ewropew mela min ħajjivvettja din l-applikazzjoni ħajjifhem eżatt x'għandek f'moħħok, jifhem il-bażi tal-grammatika u jieħu idea tal-kultura Maltija. Sewa minn hemmhekk inti qed tagħti idea f'dan il-programm ser tagħmel. Issa, din is-sezzjoni jitolbok il-learning outcomes. Knowledge hemm miktub, jiġifieri sal-aħħar ta' dan il-kors l-istudent tiegħek se jitgħallem fil-fatt hemmhekk imniżżlin taħt xulxin. Ħanaraw l-ewwel waħda, A. Recall, jiġifieri jiftakar kliem bażiku relatat ma' temi. In the house, fid-dar, fil-villaġġ, frott u ħaxix,
il-familja, kuluri, etc. Dawk it-topics li kull kors tal-bidu ikun fih. Jiftakar l-alfabet, il-ħsejjes u l-konsonanti. ċe, kapaċi jiftakar u kapaċi juża l-artiklu u l-artiklu mal-partiċelli. De, kapaċi jiddeskrivi u jifhem u juża aġġettiv, grad pożittiv. Għaliex mhux ikkumplikat aktar? Għax imbagħad ħadd titla' fl-MQF x'in tikkomplika, mela dan għadu l-bidu mela kollox bażiku. Kapaċi jagħmel lista tal-pronomi personali, dimostrattivi. Kapaċi jiftakar u juża verb fil-preżent, fil-passat u jifforma negattiv. Wasal nakka. Kapaċi jgħid in-numri, jagħmel lista tan-numri minn 1 sa 20 u ordinali minn 1 sa 10. Kapaċi jifhem u jiftakar kliem bażiku marbut mal-ħin. Kapaċi jiftakar u jifhem aspetti bażiċi tal-kultura. Men inti hawnhekk qed tiżżel iswed fuq l-abjad x'għandek f'moħħok. Issa dawn huma meħudin minn sillabu li kont fassalt jiena qed online b'xejn dan tista' tutilizzah. L-importanti li jkun hemm referenza. Issa, il-biċċa li jmiss tal-applikazzjoni hija x'ħiliet se jkollu dan l-istudent meta l-ieħor kien tarif se jkun tgħallem bħala fatti. Issa hawnhekk x'ħiliet ħajkun żviluppa sal-aħħar tal-kors. Mela kapaċi jipprattika u juża il-vokabolarju bażiku fil-ħajja ta' kuljum, qed nagħmel traduzzjoni tal-Malti da dawk il-punti li hemm hemmhekk. Kapaċi juża l-grammatika Maltija biex jikkomunika għax mhux biss li tgħallimt verb issa dak il-verb jien kapaċi nużah biex nikkomunika. Mhux biss li tgħallimt frażi knowledge, imma kapaċi issa nużaha dik li qed turini din il-kaxxa issa. Kapaċi juri li jifhem b'mod bażiku l-kultura Maltija, kapaċi jagħmel kultat soċjali b'mod sempliċi, ma nista' nistennew diskursati twal għax dan huwa level A1 u MQF level 1. Mela greetings, bonġu, banswa, etc. U kapaċi juża il-ħiliet tal-lingwa sa level A1. Fil-kaxxa ta' taħta titolbok x'metodoloġija ser tużi inti waqt dal-kors. Issa aħna qed inżommu f'moħħna li dawn minn 16-il sena l fuq. Jekk kieku taħt 16-il sena, jista' jkun li ċertu affarijiet irid nibdilhom hawnhekk, imma aħna minn 16-il sena l fuq. Mela jien indikajt li se jintużaw lectures, attivitajiet, konverzazzjonijiet, role plays, kotba u materjali ieħor audiovisiv. Issa din il-parti tal-applikazzjoni titlobni xi kwalifiki irid ikollu min ser jgħallem dan il-kors. Jien hemmhekk indikajt li jrid ikollu BA fil-Malti u PGCE, jew inkella BA fil-Malti u Masters in Teaching and Learning, jew inkella BA Honors fil-Malti. U esperjenza jew training fit-tagħlim tal-Malti bħala lingwa barranija. Issa kif semmejna qabel, jekk inti dan il-kors huwa speċifikament ser tagħmlu biex tgħallem lin-nies Taljani, ovvjament hemmhekk trid tindika li l-għalliem irid ikun jaf it-Taljan. Jekk inti ser tindika li dan se jkun online biss, inti trid tindika li l-għalliem għandu ECDL u jaf iħaddem l-affarijiet online. Titolbok ukoll is-CV ta' min se jgħallem, dak ikun attached, tatteċċjaha mal-applikazzjoni temżu. Imbagħad ħadd titolbok kif ser tassessja
dan il-kors. Mela jiena hawnhekk l-assessjar li fassalt ħajkun formattiv 60% u dan ser jinkludi x-xogħol tal-klassi, ix-xogħol tad-dar u it-tasks, l-attivitajiet li jinsentih, eżempju presentation, dawk se jinkludu 60%. Imbagħad se jkollu eżami fl-aħħar 40%. Sewwa li se jkun ikopri l-erba' komponenti, l-erba' ħiliet tal-lingwa. Għax aħna wedna li sar nagħmlu l-erba' ħiliet, allura issa fl-assessjar rridu nittestjawhom. Fil-fatt, l-erba' ħiliet jiena tajthom fl-eżami toqgħod indaqs 10% kull wieħed li waslu għal 40%. U indikajt li biex tgħaddi minn dan l-eżami inti trid iġġib 45%. U fuq iċ-ċertifikat din iddeċidejta jiena mhux bil-fors tkun hekk, inti se jkollok grade mhux marka jekk ġib 60 dan is-60 ser jitqiegħed f'din ir-rubrik, is-60 jiġi f'kategorija C. ċe, mela dan fuq iċ-ċertifikat għandu miktub li ħajġib C. Issa jekk inti taħdem ma' xi skola privata, ma' xi istituzzjoni, ma' xi ċentru, ħafna drabi ikollu dawn diġà lesti. Ħafna drabi, mhux dejjem. Issa hemmhekk żied żewġ punti jiena. Ħanispjegawhom issa li juru fl-opinjoni tiegħi serjetà kbira. U ħanaqrawhom. The summative assessment, jiġifieri l-eżami, will be verified by a competent person designated by the institution. X'jiġifieri? Jiġifieri jiena l-għalliem x'in għamilt l-eżami tal-aħħar qabel ma tajtu dan l-istudent, l-istituzzjoni li qed naħdem magħha tgħaddija lil persuna kompetenti. U din toħroġ rapport fuqha. Tara hemm xi żbalji fiha. Tara l-scheme of marks ix tajba. Tara ix tassessjax veru dan il-livell. Dik ngħidula verification. Imbagħad hemm sentenza oħra, ħanaqrajlkom ukoll. A sample of the summative and formative assessment, summative jiġifieri l-eżami tal-aħħar, formative dak li tajt matul is-sena. Formative assessment marks and working sheets will be moderated by the same person at the end of the course. Mela l-ewwel il-paper tiġi verifikata. X'in l-istudenti jagħmlu l-eżami, l-istess persuna terġa' tiċċekkja s-sample u tara kif ikkorreġejt inti u tara il-marka hix ġusta. Fl-istituzzjonijiet serji dawn il-mekkaniżmi ikunu hemmhekk, speċjalment fl-istituzzjonijiet kbar. Jien hemmhekk daħħalt l-attendenza wkoll fejn għamilta li student biex jieħu din l-award irid jattendi 70% tal-lectures. Imbagħad għandek fl-applikazzjoni dik li ngħidula program structure, issa din qiegħda l-korsijiet li huma dettaljati jaqsmu f'biċċiet. Ħantik eżempju, immaġina li qed tagħmel degree. Minn hawnhekk trid tiddaħħal kull unit x'jismu u timla d-dettalji meħtieġa. Issa hawnhekk aħna dan huwa single, ngħidulu single module award. Jiġifieri inti dak li semmejt qabel se semmih se tippreżentah bħala modjul wieħed. Minix qed nipprova naqsmu bejnietu hawn min jaqsmu, però ħafna drabi tkun tikkumplika ħajtek. Ftemna? Issa, section D ċertu affarijiet se jkunu repetuti bħalma mlejna fuq. Din qiegħdem biex jekk kors
ikun fih modules differenti ta' kull wieħed ta' dettalji li jvarjaw. Imma f'dal każ single module mela dak li rajna fuq fl-applikazzjoni ser jiġi mimlijaw jerġa'. Issa fejn hu differenti ser nurikom. Mela dan diġà mlejneh fuq, hawnhekk din. Din hija differenti mhix qiegħda n-naħa ta' fuq. Jgħidlek xi skills oħra jista' jitgħallem dan l-istudent minn dan il-kors. Mela hawnhekk kapaċi jirrelata ma' informazzjoni bażika, kapaċi jistaqsi fuq topics bażiċi, make limited reflective reasoning, kapaċi jaħseb imma b'mod limitat. Għaliex b'mod limitat? Għax dan mhux PhD imma MQF level 1. In a controlled environment, il-controlled environment il-klassi. And under guidance għax għadu MQF level 1. Kapaċi jiddiskuti materjal bażiku bil-Malti under guidance, ħafna drabi kif tkun ftit ikkumplikata ngħinuh, u kapaċi jaħdem fi gruppi f'ambjent ikkontrollat li hija l-klassi flimkien mal-għalliem. Id-dettalji tas-sigħat diġà rajnihom fuq, il-metodoloġija, l-assessjar diġà rajnihom, din ma rajniex, din qiegħda fil-module. Reading list. Hawnhekk ir-reading list tkun maqsuma fit-tnejn normalment. Il-core reading list, jiġifieri dawk li inti ser tuża waqt il-kors, u supplementary reading list, jiġifieri extra. Ftemna? Issa hemmhekk billi dan huwa MQF level 1 u billi huwa A1 jiena daħħalt il-kodba relatati. Issa li kieku dan il-kors se jiġi mgħallem bit-Taljan, hemmhekk iridu jitlu l-kodba tat-Taljan. Kieku ġej mgħallem bil-Ġermaniż, iridu jitlu l-kodba tal-Ġermaniż. Għalhekk qedtlek jiena kull ħaġa għandha l-implikazzjoni tagħha f'din l-applikazzjoni u min ikun jivvetja ħajara li kollox huwa marbut ċertu loġika. Hemmhekk supplementary reading list jien għamil ġabra il-dizzjonarju online u għamilt ir-riżorsi l-oħra li hemm mimniżla biex inkun ġbarthom kollha li l-lista li ħareġ the National Council for the Maltese Language. Issa, jekk kienu il-kors huwa l-udjenza iżgħar, għax dan huwa kors kif indikajtilkom minn 16-il sena l fuq, jekk hu kors għal udjenza iżgħar, iridu isiru modifikazzjonijiet skont iż-żmien tal-udjenza. Pereżempju, jekk għandi tfal li għadhom primarja, issa rid ikolli kodba adattati għall primarja. U hawnhekk ser nurikom il-kodba l-ġodda tiegħi li ħerġin dat. Din is-serja ser ikun jisimha Maltese as a Foreign Language for Juniors, hija mmirata għall primarja u l-ewwel sentejn tas-sekondarja l-aktar. Ftemna il-livell huwa A1 u semmejthom bħal l-ewwel kors li semmejt li jurejtkom l-ewwel handout. L-ewwel handout x'kien jisimha Learning Maltese, nitgħallem il-Malti. U reġgħet semmejthom hekk ħalli niftakar minn fejn bdejt. U ħanurikom sample. L-ewwel darba li se taraw intom tal-okkażjoni dan. Mela fil-bidu Unit 1 se jkollok il-vokabolarju, il-ħsejjes relatati u eżerċizzji differenti li jitrenjawk bis-serjetà fuq il-ħsejjes tal-alfabet kollu. Dak Unit 1. Imbagħad minn Unit 2, għax dan huwa Unit 3, għax sample, sewa Unit 2 ser jibdew dawk li bl-Ingliż ngħidulhom word families. Jiġifieri il-patterns ta' kliem. L-ewwel word family KV, konsonanti vokali, bħalma huma l-kelmiet pa, re, te, etc. Issa hawnhekk jien ħanurikom Unit 3
li il-word family hija ke, konsonanti, kliem, konsonanti, vokali, konsonanti. Mela l-ewwel eżerċizzju ħajkun qari ta' kelma biex tibni l-vokabolarju. Imbagħad tisma' l-awdio. It-tieni eżerċizzju inti se tikteb il-kelma biex issa titgħallem tikteb ukoll. It-tielet eżerċizzju u smigħ ser tisma' u taqra il-kelma li qed tisma' u tagħmlilha ċirku. Mela s'issa għadna fuq livell ta' kelma. Issa eżerċizzju numru 4 ħanaqalbu fuq livell ta' sentenza. Dan re. L-ewwel eżempju. Mela għandi l-ewwel kelma keveke, it-tieni waħda keve. Issa xi ħadd jista' jgħidli isma' kif daħħalt il-keve? Għax diġà tgħallimnija fil-unit ta' qabel, unit 2 diġà mastered mela nista' nużaha. Imbagħad eżerċizzju numru 5 huwa taħdit għax il-barranin jagħmlu enfasi kbira li jridu enfasi fuq it-taħdit. Allura se jkollok eżerċizzi speċifiċi. Dan x'inhu? Dan nar. Keveke, neqare. Imbagħad għandek l-eżempju l-oħra. Imbagħad fl-aħħar tisma' li żewġ kelliema Maltin jgħiduhom, jipprattikawhom. U fl-aħħar l-LOFs. Dawn qegħdin fuq isem kulħadd, fuq moħħ kulħadd, l-LOFs qed taraw hawnhekk ukoll bilingwali bil-Malti u bl-Ingliż. Jien naf naqra kliem keveke u tittikja auto-assessjar. Issa imbagħad ħadd kompli bil-word families u ser naslu f'kapitlu 15 ħantikom sempli, issa tbedna ftit, morna aktar minn nofs il-ktieb. Fil-bidu għandek il-vokabolarju marbut ma' tema, il-kollazzjon. Fejn inti? Dr. Salibi. Ejli. Forsi 5 minuti oħra tikkonkludi u konna ċans ftit kummenti. Iva, anqas minn 5 minuti baqali. Anqas. Hawnhekk inti fil-bidu għandek il-vokabolarju, l-istampa bil-Malti u bl-Ingliż, tismagħhom bl-awdio wkoll. Imbagħad fil-bidu dialogu. Dialogu bażiku, dan A1. Bonġu Giuseppi, bonġu ma, xi trid tixrob? Irrid te jekk jogħġbok? Bil-ħalib? Iva u bit-sokkor. Xi trid tiekol? Ħobs mixwi, bil-butir, perżut u ġoban? Le, grazzi bil-ġamb bħal oħti. Tajjeb ħafna, mela butir, perżut, ġobon, sokkor, te tkun għaddejtu fil-vokabolarju. Imbagħad mistoqsijiet, it-traduzzjoni biex jekk ħatejnu muddar lit-tifel tkun tista' tgħinu, taqra bl-Ingliż u tgħinu. In-nota din id-darba bil-Malti u bl-Ingliż. L-eżerċizzi nota fuq il-kultura, f'dan il-każ il-kollazzjon ta' Malta, għal xi topic kien il-kollazzjon. Eżerċizzi oħrajn fuq is-smigħ, qari u taħdit. Dialogu bażiku. Tordna kafè. Bonġu, rrid kafè jekk jogħġbok. Bil-ħalib iva, trid sokkor iva grazzi u tisemgħu. Imbagħad tipprattika ma' sieħbek. Imbagħad listening. Attività se jkunu varji dawn, daqqa timla formula, daqqa timla postcard, se jkunu varji. Il-vokabolarju li għaddejt fl-aħħar ser tikteb il-vokabolarju u l-kisbiet mit-tagħlim. Dak il-proġett il-ġdid li imminenti li joħroġ u rajtuhom intom għall-ewwel darba llum. L-aħħar slide, il-ħsieb kollu wara dit-taħdida, int bħala għalliem tista' tkun aġent jew aġenda tal-bidla. Kif? Qed tgħallem xi kors li mhux iwassal għal ċertifikat akkreditat? Tkellem ma' ta' fuqek u wara x'jista' jsir għall-futur. Taf lil xi ħadd li qed jorganizza xi kors mhux bil-fors tal-Malti, informah li teżisti l-akkreditazzjoni. Beħsibek torganizza xi kors qasir, tista' takkreditah.
Taf xi ċentru istituzzjoni li tixtieq takkredita xi korsijiet fuq il-lingwi? Għaddilha dan il-video. Id-diskussjoni hija l-ewwel pass. Wara iċċekkja l-websites li indikajtlek u staqsi aktar. Int tista' tkun aġent jew aġenda għall-bidla. Grazzi ħafna. Grazzi, Dr. Saliba. Aħna nimmaġina l-biċċa kbira minna għallima tas-sekondarja, ġifieri l-kuntest li fih niltaqgħu mal-Malti għal-barranin huma l-istudenti li jkun hemm fil-klassi tagħna li jkunu qegħdin jieħdu l-Malti minflok bħala lingwa nativa bħala lingwa barranija. Nafu biżżejjed kemm qed ikollna studenti ta' nazzjonalitajiet differenti fl-iskejjel tagħna speċjalment f'ċerti nħawi iktar minn oħrajn. Ġieli jkun hemm pereżempju każijiet fejn għallim jew għalliema jsibu quddiem wiċċhom pereżempju student jew studenta li din jew dawn waslu Malta, ġew l-iskola, ġewk matul is-sena meta il-kors diġà bdejtu, ovvjament tilfu il-bażi sewwa allura daw qegħdin hemmhekk fil-klassi żgur li ħajsibuha diffiċli mhux biss biex jintegraw fi skola ġdida, maħseb wara biex jintegraw fis-suġġett ta' lingwa ġdida mill-qiegħ. Dawn huma problemi li ħabtu wiċċhom magħhom l-għalliema fl-iskejjel. Anke pereżempju li jkollok nies ta' nazzjonalitajiet differenti fil-klassi. Studenti ġejjin minn pajjiż differenti ħafna. Illi kultant jekk ma jkollhomx ħakma tal-Ingliż diġà ħajkollhom il-problema li ħajtalmu l-Malti permezz ta' lingwa oħra li ma jafux sew. Fil-dawn huma problemi li tiġu nifhmu bħalissa li nħabtu wiċċna magħhom imma ħadd ma jkollu riċetta ta' kif ħajissolvew. Forsi tikkummenta fuq xi ħaġa minnhom dawn? Iva, jiena smajt ħafna mill-problemi għaliex jiena kif indikajt fil-bidu kont f'dak il-kumitat u ltqajna ma' ħafna persuni li qalulna l-problemi tagħhom. Minix se ngħidlek soluzzjoni għaliex kull waħda trid tiġi indirizzata b'mod differenti. Nafu li hemm il-mekkaniżmu fejn ċertu studenti imorru ġol ħabs u dawk jinqetew minn ġol iskola normali biex ngħidula hekk, però iva għandna għalliema li qed jaffaċċjaw dawn il-problemi. Għal din ir-raġuni jiena ser noħroġ dawn l-aħħar textbooks li semmejt biex l-istudent l-għalliem ikollu riżorsi f'idejh professjonali biż-żewġ lingwi, il-Malti u l-Ingliż. Biex bil-mod il-mod nibdew intaffu l-problema. Għax imbagħad jagħmel differenza wkoll. Il-background tal-istudent, mini ommu, minu missieru, jekk missieru dan irid jgħallmu lit-tifel għandu forsi ċertu livell ta' edukazzjoni, dan missieru stess jekk tindikalu x'għandu x'jagħmel kapaċi jgħinu. Kapaċi jgħinek lilek ukoll bħala għalliem. Ovvjament se tħabbat wiċċek ma' studenti li jgħidulek isma' jiena ma rridx nitgħallem. Jiena l-mara tiegħi kienet tgħallem ukoll il-Malti bħala lingwa barranija fil-passat u ġeli tajthom il-kodba jiena b'xejn, jiġifieri qed nistqar il-verità. U jgħidula jiena ma rridx nitgħallem il-Malti għax jien sena oħra ħanitlaq. Ħafna drabi tipprova issib suġġett jogħġbu f'każ partikolari tagħha kien jogħġbu żwiemel u waslu b'dak il-mod. Imma naf li sitwazzjoni diffiċli kif semmejt u mhux lakemm issib soluzzjoni kif ġieb u laħaq għal dawn il-problemi. X'anke biex timmotivah studenti u studenti.
Inti titqis li dawn jekk ikun jafu l-Ingliż almenu, għaw Malta prattikament bl-Ingliż tinqeda. Mhux forsi fil-kuntesti kollha, ma suq ħafna drabi tinqeda. Sawa, dora jdus minn jekk neqeda bl-Ingliż, m'għandix għalfejn inkunna fil-Malti, ġifieri b'xi mod ħankampa. Mhux bħal meta tmur f'pajjiż fejn ikollok bil-fus titgħallem il-lingwa, ġifieri li tidħol fil-kuntest ikollok titgħallem il-lingwa bil-fors għax inkella ma tikkomunikax, inkella ma tvinċix. Malta hija differenti peress li aħna bilingwi. Din ukoll hija huwa fattur dan li wieħed irid jieħdu konsiderazzjoni. Għandek punt tajjeb ħafna, però in-nazzjonalitajiet li ġejjin ħafna minnhom jew biċċa minnhom ħalli ma ngħidx ħafna, qed ikunu third country nationals tal-pajjiżi terzi. U biex dawn ikunu jista' jkollhom ċertu benefiċċji, jista' jkollhom ċertu affarijiet, ir-regolamenti jindikaw li jrid ikollhom ċertu livell tal-Malti u l-Ingliż. Fil-fatt hemm il-cultural program ukoll għall-adulti. L-iktar fuq il-livell ta' skola primarja u sekondarja qed nitkellem, għax aħna dak l-iktar ambjent li naħdmu fih. Iva, l-istess ħaġa qed ngħidu. Jekk dan mill-iskola akkwista MQF level 1 u MQF level 2, dan ġab ir-rekwiżiti. Fil-fatt jiena fil-korsijiet li kont nagħllem lill-immigranti pereżempju, ġieli jidħol xi ħadd u jgħid li jiena ikunu bil-fors dawn ukoll. Sewa jridu jitgħallmuh, jiena għax għandi nitgħallem il-Malti. U waħda mill-iktar li tikkonvinċihom hija li biex tifhem madwarek x'inhu jiġri, għax jekk il-Maltin jaqalbu bil-Malti inti ma tifhimx. U tnejn biex inti takkwista iċ-ċertifikazzjoni li hija rekwiżita għalih għal ċertu postijiet u għal ċertu għanijiet. Jiġifieri jekk dan jirnexxielu jakkwista meta hu żgħir, ikun missieru ommu u forsi hu bi ftit viżjoni qed iħares lejn il-futur, dan ikun kwista xi ħaġa bħal meta aħna akkwistajna low levels meta konna żgħar u għadna nużawhom sal-lum. Se tużaw ħajtek kollha. Jiġifieri dak li semmejt jiena llum ta' akkreditazzjoni mhux għal 16-il sena l fuq ta' biss għax inkunu ftehmna ħażin. Inti jista' jkun li qed tgħallem ġo skola privata, qed tgħallimhom il-Malti għal barranin u dawn mhux jieħdu ċertifikazzjoni, mela l-istess xogħol li qed tagħmel tista' takkreditah. Dak kien il-punt tiegħi. Issa pereżempju tkun tgħallem fi skola privata u jagħmlu il-livell ordinarju pereżempju. Ovvjament dak huwa akkreditat. Ġifieri dak issa dak qed tgħaddi inti form 3, form 4, form 5 qed tagħmel l-assessment formattiv u ħadd tasal għas-summittiv dik xi ħaġa. Però hawn ċentri li jgħallmu l-Malti għal barranin u ma jieħux kors akkreditat, mela dan għamel sena, tgħallem, veru tgħallem, imma x'ha jippreżenti issa għal dik is-sena. Dan jiena għallim studenti Amerikani pereżempju, x'in imur biċ-ċertifikat akkreditat l-Amerika, kumpanija Amerikana taqlibulu u fejn jidħolu fl-iskola jgħoddulu bħala lingwa. Sewa dik il-qawwa tal-akkreditazzjoni u għalhekk kif fukajt fuq din illum, ħalli bniedem l-ewwel net jifhem x'inhi akkreditazzjoni u x'inhu l-proċess. U nerġa' ntenni dan mhux għall-adulti biss. Dan fl-iskejjel, ejja nimmaġinaw int ħadd tagħmel kors wara l-iskola ta' sagħtejn fuq il-Franċiż, tista' takkreditah. Fehmna ġifieri hawnhekk tajt idea oħra kif aħna nistgħu nkomplu nkabbru t-tagħlim tal-lingwi mhux biss tal-Malti, nafu li l-lingwi qed jeqgħu lura fl-iskejjel tagħna fil-fatt hemm prof spaċ mill-education mill-Università ilu jitħaddet ħafna fuqha, jiena naħseb li dan huwa mod kif nistgħu ninfilsaw nerġgħu ġifieri ndaħlu it-tagħlim tal-lingwi f'ċertu ċirkostanzi. Hawn xi ħadd ieħor li forsi jixtieq jagħti xi kumment jew jistaqsi xi ħaġa
fuq dan it-topic? Tajjeb, mela naħseb illi nistgħu nikkonkludu hawnhekk, Dr. Saliba. Nirringrazzjakom ħafna tal-istedina. Nirringrazzjawk tal-taħdita tiegħek u nawgurawlek fix-xogħol tiegħek kemm bħala għalliem u kemm bħala riċerkatur u bħala awtur. U r-risk ukoll bis-sensiela ġdida. Ġifieri jalla isservi biex tressaq aktar barranin lejn il-lingwa tagħna li hija tant tal-qalb. Nirringrazzjakom ħafna tal-istedina u nirringrazzjakom tal-li ilqajtuni u smajtuni u napprezza ħafna. Grazzi lilek. Grazzi. U l-lejla tajba lil kulħadd. Il-lejla tajba lil kulħadd. Grazzi. Grazzi. Grazzi.